Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela, il-podcast tal-lum. Xarna ħabibu, right? Inna għamantaw. Ejwa. Konna mħabtin u mewċ ta' problemi u waffajiet insommuħra. Il-ħajja ta' kull-jum. Mela. Mela ħarnot, xi skoperti ġodda? Skoperti ġodda, nibdew b'dawk. Mela, li ħajja ċirċenti huwa... Dak il-gamblu. Dak il-gamblu, ijwa, kien hemm diversi ċirċin. Mela, dak il-gamblu, dak huwa gamblu uniku ġdejt għal Malta bħala fexjenza ġara kemm ilu jeżistijaw. Li huwa interessanti li dak il-gamblu jinstab biss ġa ar wieħed f'Malta li dal-ar huwa uniku. Huwa uniku għall-ambjent Malti għalfejn. Dak li għandna dak l-ar qiegħed San Ġiljan ġo wiet ħamim jgħidulu u dak jgħidulu ar ħamim. X'għandu speċjali dal-ar? L-għadat ma nafx kif il-ma doffis f'koprjawh kienu. Għax inti tidħol ġa fih. Jisek nizel ġa shelter. Ġifir da, kienu għata ħafru, kienu jafu bieħ, jew bximot spiċċab tarax ġa fih. Li għandu interessanti da, li għandek diversi chambers. Issa nibat l-ekir ta' titkun tista' til-linkja maħħom. Kif tidħol għandek jisafat jisek kopla ta' knisja tal-Mosta. Kbir, arkata. U kemmu kbir? Kbir, nedek, għabbudu l mal-knisja tal-Mosta. Astja. Mhuwiex kbir daqshekk, però dik l-għamla għandu, żgur mhuwiex kbir daqshekk, forsi fih kwart tal-knisja tal-Mosta. Però oli arkata ġifieri u għandek biċċa żgħar fejn tista' timxi ftit, però bqija ilma. U l-ma kiesaħ. U l-ma fejġi. Issa di l-istorja. Dalar taħt l-ilma jinfed ġar ieħor b'kanal u jerġa' jinfed ġar ieħor li jiġi mal-baħar. Mela, l-art tisfennet li scuba diving titinżel għalih huwa ilma baħar. Imma ambjent glam. Il-passaġġ tan-nofs jibda isir iktar sal-mastru British, ġifieri fejn bejn il-maħelu. Jisu bejn il-maħelu u l-mamilaħ, però ikun bilanċ partikolari. U ġolar il-kbir fejn tħaltien għandek il-qiegħ li huwa sal-mastru. U iktar ma titla' fil-wiċċ ġifieri fejn niġi nkuntatjien, kważi il-maħelu. U dawn ma jippenetrax. Għax li għandek huwa il-baħar jasal sa ċertu livell u l-ilma tax-xita li jipperkola ġa dal-lar jasal sa ċertu livell u ma jitħallax. Imma għandek fil-waqt li huwa kollu ilma minn fuq sa sfel sal-baħar, ġifieri kollu tista' tgħaddi ġa fiħtom, però it-taħlit huwa isir taħlit għax għalhekk għandek l-ilma sal-mastru, però il-wiċċ ħelu. Mbagħad għandek issa l-mastru, u mbagħad għandek. Issa dik ma nistax nifhemha kif ma jitħalla ġiel l-ilma. Dabħa temperaturi fil-baħar. Tinżel, ġifieri l-ewwel tħossu sħun, u mbagħad għandek saf kiesaħ ħafna, mbagħad ġifieri jekk ma jkunx kurrent ma tantx ħajtħallatu. Għandek il-composition differenti. Anyway, dal-ar ftit huwa studjat, ftit li xejn kemm veron kad dives huma recorded waħdiet. U aħna fuq 10 snin ilu kont l-istimulani jien kont ili mmur hemmhekk, però stimulani bħas-soltu fil-viċin qegħdin jippruvaw jeqerduh il-wiet jibnu s-soltu storja. Issa, u kont mort u sibda l-imbierek gamblu, jien fil-verità naħseb sibt 2 jew 3 speċi ħankun onest miegħek, però b'riċerka li għamilna u esperti barra sissa identifikajna wieħed li huwa uniku għal dalar għal Malta. Ġifieri fuq il-perspettiva li dalar
insa l-gamblu, morfologicament, bħala dera u bħala għada huwa uniku f'Malta, mill-ewwel għandu jkun buffer zone li ma tmissux. Aħseb ara kemm terdu. Issa li nafu li hemm speċi uniċi għalih ġodalar, iktar u iktar għandu jkollu livell ta' protezzjoni. Mela, biex ma nsemmix ismijiet, li xi darba kien villa, u l-lum saret lukanda u bars u kummidi faċċata, dak ilhom jippruvaw jenkroċjaw jitlu fil-wiet, għakamu vera konna għamilna anka rapporti jiena u xi esperti oħra, u għamilnieh biex ma jsirx hekk. Issa, dal-aħħar qabdu għal il-wiet għal-nies, ġifieri postijiet pubbliċi magħluq. U fejn il-bokka li tidħol għal kbir, kien sulali u kissru kollox, u fejn ximkien ieħor biex ma nsemmix, fejn kien għall-edukazzjoni tal-catering biex tifimni. Min hemmhekk saħdej l-ar miknus b'gaffef u tilejn blokok solari oli. Jiġifieri jien naħseb aqqas aċċess għall-ar il-kbir ma ħajibqa' għall-ar li jismu ar ħamim, ma ħajibqa' għall-pubbliku. Jiġifieri dal-ar probabbli ħajspiċċa jekk jibqa' l-ar ma jkissruhx ukoll, jibqa' ġa xi bit ħanterna ta' xi blokka flets ta' xi 20 solar. Jekk jibqa' aċċessali. Plus li dan fit xabaw jaqla daqqiet minn fuq għax fuq hemm it-triq u hemm il-vilel u ma nafxiex. Ġifieri buffer zone ma jeżistix Malta. Jaħxuh f'sorma. Eżatt, ma stax tuża kelma ideali. Issa biex nużaw dik it-terminoloġija li ħxew ħaxxa ta' veru. Il-riċenti qed jittelgħu online li fejn dil-villa li semmejtlek, ġifieri apparti li semmejtlek li erduh kollu. Dil-villa jridu jkun solar, jridu jitilgħu ma nafx kemm solar. Ġifieri qed nitkellmu ħalli ma nkunx qed nivvinta, però kif rajta jien mid-daqqatajn isek qed tgħid Mercury Towers ieħor. Ġifieri dal-wiet ma ħajfdallu xejn, dal-wiet kull ma ħajġu kanal tal-ilma għal ġal-Bajta San Ġorġ, li Bajta San Ġorġ hija diżastru ieħor. Ġifieri m'hemmx fejn tmur. Iwa Madonna, imkien. Ma jista' jsir xejn. Ma jista' jsir xejn. Kemm inna ħampu. Ngħidlek jien ma nagħtix tort daw in-nies li jaqtaw qalbhom. U dabru rashom. Sawa? Jiena llum il-ġurnata, issa qed nikber qnejja, jiena qabel kont konservazzjonistu ħinkollu nibbutta ġal-galzetti, ħinkollu nikteb. Illum il-ġurnata dik il-forza biex nipproteġi qed tmajnili. Għax qed narani ninħela, niġi umbrat u kollox kontrija. Issa ma nagħmilx hekk biex nidher sabiħ. Però kull ħaġa tagħmel tantaw oppożizzjoni bla sens hawn Malta. Li anke dawk in-nies suppost qegħdin jappoġġjawk jieħduha kontrik. Jiena kollha nitkellmu fuq publications l-ewwel jienu inti, għalfejn ma nippubblikax Malta, ma nixtieqx li l-Maltin ikollna pubblikazzjoni Maltija u kollox. X'inhu skop li nippubblikaw Malta? L-ewwel qed nippubblika bil-lingwa tiegħi jarawha minn nofs miljun Malti jarawha 40 dilettant. Sawa? Ma diġà l-Malti ma tantx tieħu pjaċir tikteb bih sakemm vera tiġi bżonnu, u l-Malti tqil ukoll ġifieri. Jekk tikteb f'ġurnal lokali, sawa, diġà għandek il-limitu, issa ħilu llum bl-internet morna avvanzajna. Però qabel ma tippubblikah, in-nies ta' Malta, il-professuri u l-professjonisti u Min professur? jiġġudikak, jiġġudikaw l-istudji tiegħek qabel u ma jħallukx toħorġu, qabel ma biss jaraw il-kelma Arnold, Gianni Peppi, għandu, daw in-nies hemm minnhom ikunu jobodu ku jimbrawk jew ma jew jgħiru għalik. Hemm minnhom qatt ma ntqajt magħhom dan nies u mistaġbin kemm ma jaħllukx. Ma tgħidx kellna xi ngħidu jienu inti, da ġenerazzjoni oħra ma jaħmlukx għax xi ħadd qallhom kontrik jew xi ħadd pressjona kontrik xi professur minn tagħhom, u qatt ma jkunu taqgħu miegħek jiġri daw ikunu ġest jafuk online. Segwuk, jew u di tip ta' ġelozija, di tip ta' ħsara li hija island mentality, minn Malta mbagħtu ħafna minnha di mhux fil-xjenza biss fil-banet, fil-politika, f'kollox, futbol. Insomma, dik inti toqgħod taħli l-enerġija tiegħek, toqgħod tinkwita min jgħira għalik ma ħajamillek b'saten fir-roti, dawk tikkalkulahomx. Jiena bekk nimxi l-qudiem s-sistema tiegħi, jien nimxi mal-liġi kemm jista' jkun, nippubblika barra min huwa vera dilettant u tippubblikajt paper ħajfittix online u ħajsiba. U tinduna, meta kont nippubblika Malta konna ħażin, tinduna barra tinduna li
Bi meta jaqrawhom in-nies daw l-affarijiet tgħid mela mhux inkont il-ħażin daw l-erba' ċwiċċ li hawn madwar saqajja. Sewwa. Barra minn Malta ifaħruk jgħidulok ħalsulek biex tmur titkellem, ġifi ma sinjal qed tagħmel xi ħaġa ta' ġid. Sewwa. U daw in-nies jinstabu f'kullum kienu universitajiet, entitajiet governattivi, allura jibdew jagħmlu l sat infiroti ġieli anke jikdbu wara Malta biex ma jaċċettawx l-istudju tiegħek. Ostja. Qed ngħidlek. L-awtoritajiet li supposti tuk ċertu permessi jippruvaw ma jtuhomlokx ma xi għandhom raġuni valida għax ikunu jgħiru għalik. Imma insomma. Għalhekk qedlek hawn Malta jekk toqgħod tagħtikas il-ħaddieħor, ġifieri mill-ġirien. Staqta u tiqaf mill-ewwel. U bir-raġun daw in-nies li huma ambjentalisti li nammira immens. Intu għom ġeħra pubblika wara li jmutu biex nkunu għalaqnilhom ħalqhom u da bħal ma minna diversi nies. Però waqt ħajjithom nagħmilulhom ħajjithom infern. U ma jisa xejn kien, ġifieri protesti kontra protesti u hekk u mbagħad joħorġu b'ċuċata, insibu kantunier ħawlukom ġissiġriet ta' biex naqulkom ħalkom. Jaħawlu ġissiġriet ħallu għammejt imbilaċ. Għasaw fejt murmen biex tejtħammur ximkien l-stress u d-depression li jaw u kommedji minn daw, biex bil-forsi kien nisma fadallaw zwok ta' xej. Inti kif t-toqot t-gerger li u li jedek għedin fuq il-tablet u fuq il-computer, u li jedi mandomx l-opportunità li kelli jien kont niftaħ il-bib u nitlaq li ġiġal u Mela, xinu? Sawa, it-tfal tiegħi. L-tfal tiegħi mhumiex bħal tfal ħadd ieħor, huma iktar orjentati li jħobbu n-natura. Ħafna fija s'intendi. Però awtomatikament fid-dinja tal-lum kulħadd fuq il-laptop u l-tablet, it-tfal tiegħi jien stess ma ħallihomx jiftħu l-bib u jitolqu l-barra l-għannet il-kultura nbidlet, imdawrim diversi kulturi differenti, dejjem kien għal problemi, imma issa sirna iktar multiculture. U iktar hemm ċans li flok jitlu ġal tgħaddi karozza. Ġivi tfal tiegħi ma jistgħux jaqsmu jmorru ġarraba, tfal tiegħi jdu jitlu ġal karozza u jidnu ħodhom x'imkien ġarraba għax tantaw encroaching u bini bla doċċu u kull darba li noħodhom x'imkien ġivi mhux qed nitkellmu jienu inti, jien llum għandi 40 u niftakar ħafna għal Malta differenti. Fis-sebgħinijiet kien hawn ktieb ta' nsejx kien jismu kien kiteb Right in Malta tinbidel. Right in Malta tinfexxa. Dak kien kiteb li misni kteb jien. Kemm il-spjeċi kemm il-lalqa mortu rajt u il-ġurnata mirduma taħt il-konkos. Ġifieri hawn il-mentalità tinduna li ħafna paroli u fil-verità l-bniedem il-Malti ma nbidilx. Il-Malti jaċċettax il-Malti laqi. In-rassaba jgegru ma jiġux la safar, kif tidu jiġi la safar? Mela, ma mhux ħan nintafu fuq l-insib, però. Ejja lemma. Però waħda mir-raġunijiet. Suppost imxejna ħafna qudiem fuq il-konservazzjoni tal-annimali. Meta ikun hemm xi ħaġa li tarġa' toħroġ bil-kontra, narġajna morna mit-sena lura, tinduna fil-kummenti kemm ikun hemm nies proset hekk għandu jkun hekk mela fil-verità n-nies ma rridux bidla. Kemm aħna morna favur pereżempju kulħadd irid issiġġar, imma ħadd ma jrid siġġar quddiem il-bib tiegħu. Sawa, mor diversi laqgħat tal-kunsilli reċenti ħalli ma nsemmix raħal. Mela, kulħadd iridu s-siġar, iridu il-parks u kummidi minn daw. Il-parks aħna nifhmu bihom mhux siġar u ambjent u natura u ħaxix salvaġġ, aħna nifhmu passaġġi tal-konkos u siġar qasrija. U bank dak l-ispazji miftuħ. Spiċċa qasisa u tmut. Le, imma dal-konkos kollu, ġivi anka tara il-proġetti bħal data msida, ridikoli, ma jaħdbux, għalija. Ġivi, il-kelma park, l-ewwel din għamlu identification, x'inhu huwa park għaw Malta? Park naturali. Asanna, M'għandniex. Ġivi, jew mitluq żdingat li perikolus. Jew inkella semi salvaġġ u diġà huwa skwotjat minn nies li jkeċċu klemmu kollhom kien artijaw u kummedi minn daw u ma jkun artijaw xejn. Ġivi, Malta suppost bil-liġi li inti tista' tmur passiġġata mal-kosta ta' Malta. Li hemm dawk 3 metri li inti tista' tgħaddi minn kullhom kien. Jew iktar. Ara minn ix-xekx tagħmilha. Jien għamilta. Imma taf kemm tħall ġaraba ta' nies biżbal u taf kemm keċċewni nies u mbagħad jarawni u jarfuni jgħidu li għaddi. Sewa. Da qed nitkellmu fir-raba. Ġifieri naħa ta' ħadding li ħal-far, u n-nies kienu ġentlomi u kien hemm min kien salvaġġ bot m'hemmx tagħmel. Però ma teħx tort jekk fajneħ minn għalih li kullum kien tiegħu. Ħal-far kollha ma rridhom jiġu. Sewa, hemmhekk suppost tista' tgħaddi mill-barrier u taqgħu l-isfel. L-iktar periklu kbir apparti
U id-nies jaħsbu li huwa tagħhom, jew huwa tagħhom, imma l-liġi mhix definita, mor l-kosta l-oħra lejn taslima qawra hekk. Jekk trid tipprova tgħaddi mal-kosta, ħadd tispiċċa fil-back gardens tal-lukandi. Kollox konkret. Kollox kontradittorju wkoll. Ġifieri jekk taqbad teqret kemm huwa fajħżiena, ma tispiċċa qatt. Ma l-ebda pajjiż perfett. Imma jinħass kollox xi żej. Anki għawdex qed jaħxu. Overpopulation għalala, għawdex hi. Għawdex għat għandek dik in-naqra nifs li għadhom ma vagawx il-widien għadek tajt tismaw il-nadur, hemm ix-xajra, hemmhekk. Però diħel ġa xulxin. Di l-Maltin qed jixtru hemmhekk u qed iħeġġu bħal Malta għandna ħalli ma nsemmix ismijiet wieħed li huwa il-King ta' Malta biex jibni, għawdex għandhom tagħhom, jiġifieri. U dawk dejjem qegħdin 5 snin blura, mhix minn moħħhom imma qegħdin 5 snin blura f'ċertu affarijiet, għad għandhom naqa' ċertu libertajiet iktar, imma kif jilquna mhux aħna ħambagħtu l-Maltin l-Awċin stess. Għax kif għawdex jiġibu ġibba oħra, ħafna minna ma jitilawx, titla tagħmel għawdex, diġà kedda biex titla għawdex, u diġà inqażżul alla meta ikun hemm il-Karnival Santa Marija naħrabhom jien għax jitilgħu l-Maltin hemm u jagħmlu straġi. U jdaw l-ekonomija forsi. Sar iktar wert tmur sqallija? Bħala finanzjalment jaqbillek sqallija. Ġifieri jekk tiġi biex tagħmel ġita ta' ġimgħa, għawdex tiġi ħafna iktar minn sqallija u għawdex bir-rispett kollu. Kemm saddu mid-dur l-istess postijiet għawdex żej. Sqallija hemm fejn timraħ hemm fejn tiġri, il-ħajja dar rħisa, il-kwalità tal-ikel bir-rispett kollu qas nibdew. Ġifieri, u hemm xtara, u hemm jatmur agrigento kollox aħdar. Wieħed qed issemminti. Mela, sqallija jfaħru ħafna nies. Jiena fissat fuq il-Gżejjer żgħar ta' madwar sqallija. Ġifieri, Gżejjer żgħar fejn jgħixu n-nies bħal Lipari, Favignana, Stromboli, insomma diversi postijiet. U mbagħad jogħġbuni iktar dawk il-Gżejjer bħal manna fil-Fla Malta li huma madwar sqallija li għandha kwantitajiet kbar. Tant għandha kwantitajiet li bħal Isola delle Femmine, Isobella, Isola delle Correnti, però għandha archipelagos qegħdin jisom ġa swamps ukoll, għandek xtara ta' u mbagħad għandek gżejjer li tant hemm gżejjer u ħaġriet li hemm minnhom skoprejnihom aħna, literalment tajnihom isem ma' esperti barra minn Malta u literalment iddiskrivejnihom għall-ewwel darba. Issa mhux qed inqabbel ma' sqallija, Malta diċċokon għadek is-sib, pereżempju, kont qed li x'inhu mal-studju ġodda qabadna fuq dak. Waħda mill-iktar ħafna interessanti naħseb li pubblikana reċenti hija konna fuq 20 sena nippubblikaw biċċiet żgħar fuq dil-gżira żgħira li sibna lejn ħalfar. Il-ħaġa tas-sajjetta. Sewa, u daqqa nsibu speċi u daqqa nsibu oħra affarijiet żgħar ħafna. Hemm ħlejjaq fuqha, ġifieri. Hemm il-ħlejjaq fuqha issa dal-aħħar. Ma x'tib ta' ħlejjaq? Mela, hemm xi 33 speċi ta' annimali. Hemm xi 7-8 speċi ta' pjanti. Ġiġi naqa ta' ġifieri qed nitkellmu dal-istudio 16 darbit l-iktar il-plato. U mbagħad li skoprejnija, ippubblikajnija issa. Għal dal-aħħar 15 sena hemm popolazzjoni rara ħafna qed nitkellmu tużżana ta' gremxula unika fuq din il-gżira. Fid-dinja kollha tinstab hemmhekk biss. Ħabba affarijiet legali u mhux wirt tnapplika l-permessi x'aqsaq il-ħesel u stress u d-da. U affarijiet oħra dil-gremxula qatt ma missejta jien, ġifieri li pubblikajt kollox direct observation u ritratti. Sewa, biex żgur ma missiex hija protettabbli. X'hija differenti. Li interessanti qisha tranzizzjoni li gremxula biex inqabbililek simili ta' filfla, però mhix bħal ta' mhix bħala kolur viċin ta' filfla, però id-daqs u l-morfoloġija differenti u għandha naqa' karatteristiċi mill-gremxula tal-Gżejjer ta' San Pawl li llum hija estinta, tortana. U għandha anke naqa' karatteristiċi il-gremxula ta' Linosa. Issa, il-gremxula ta' Linosa, Lampione u Lampedusa, dik hija l-istess speċi ta' Malta, però popolazzjonijiet differenti. Sewa? Qatt ma tħajjar tagħmel konservazzjoni tagħhom. Jo, jiena umr żmien nipprova nagħmel konservazzjoni tagħhom, naħseb ir-reputazzjoni tiegħi fottejta mal-awtoritajiet ħankun ċar. Ħabbek, għax jiena meta kelli 14 sena, indunajt li l-gremxula ta' Gżejjer ta' San Pawl qed tispiċċa, sewa,
Dak iż-żmien kien hemm awtoritajiet tal-ambjent differenti minn tal-lum, probabbli għad hemm xi ftit mill-istess nies imma insomma. U ovvja ta' tifel ma kalkulawniex, u mbagħad kien hemm professur l-università li tani jgħinuna emmen fija biex niftehmu, u tawwiden lilu iktar mill-lili. Però sakemm kont qiegħed nipprova nikkonserva dil-popolazzjoni, sorry, ħajti saret infern. Bħal ma tħolx f'dettalji u ma waħħax f'nies. Anka kien hemm jekk tbittex fil-gazzetti kien hemm, ma nafx kif spiċċatek li konservazzjonist qed jitkellem kontra l-awtorità u l-awtorità mhix taqbel miegħu fuq xaġa sempliċi li Graham Shula spiċċat. Inqerdet. Insomma. Abbandonajt il-proġett dak iż-żmien kont għadni tifel. Ħana ammettija għamilt l-iżbalji tiegħi li tajt qalbi fuq għal il-biċċa xogħol. Illum il-ġurnata kieku nibqa' niġġielidha sal-mewt għax tlifnija din il-popolazzjoni unika fid-dinja. Anyway, u kellhom miftit il-popolazzjoni li provajna l-breedow in captivity raġaw tal-qwa l-ura, xejn, għax kull ma kellhom xi tliet irġiel, urġiel marġel ma ħajamlu xejn sa fejna fien s'issa. U il-problema kienet il-firien, rets, li daw il-firien ħabba ħmieċ li tafa bniedem u kien hemm xi fish farms u hekk, kienu jaqsmu fuq il-gżira u sakemm isibu Graham Shula ma kienx adattata għal-ġurdien u għal-far, insomma. Ostja jom minn. U ereda. Joma. Ejwa. U Graham Shula hija estinta. Illum il-popolazzjoni ta' Graham Shula hija estinta u naħseb l-argument kien apparti ħafna fajt li jimdejt ngħid li hija estinta u ma jridux jammettu li hija estinta. Hemm ħafna supposti għaddu 20 sena, ħafna komedjani għaddew 20 sena by the way. 2025 nkunu għamilna 20 sena. Imma din mhux qed nitkellmu fuq Graham Shula li tittamel distribuzzjoni fuq Malta jew Las Vegas. Fuq gżira daqs naqra li jekk tmur timxi 4 darbit tinduna li m'hemmx preżenza ta' Graham Shula. Ma stax tagħmel crossbit biex terġa' ma xi. Tista' tagħmel ħafna affarijiet biex iġġibha lura, però jitlu affarijiet legali u jiena fejn illum il-ġurnata jitlu affarijiet legali Malta, nipprova kemm jista' jkun ma nismagħhom. Taħrabhom. Nipprova ngħaddi ma niksirhomx, kemm jista' jkun nipprova ngħaddi minn madwar. Taħrab biex ismu. Jew ħalli ħadd ieħor japplika l-permessi u jkun assistih bil-qalb kollox da at the end of the day kollox volontarjament u qed taħli l-ħin. Ma taħsibx ħadd ieħu xi solt, da tagħmlu għall-imħabba lejn natura. So, anyway, u Graham Shula tlifnija. Jiġifieri dit tlifna Graham Shula unika mhux għal Malta biss, għal Gżira ta' San Pawl għad-dinja. Ma tgħidx pereżempju tinstab x'imkien ieħor, tlifnija darba l dejjem. U għandna 18 Graham Shula li huma fraġli kważi iktar minn di, qed ngħidlek hemm popolazzjonijiet fihom tużżana. Ma tistax eżempju, stja. Jista' jsir ħafna affarijiet, jista' jsir captive breeding projects, jista' jsir gene banking, jista' jsiru ħafna affarijiet, però hawn ma jsir xejn. Hawnhekk sakemm hemm xi blokka flets ma jsir xejn. Jekk ikun xi ħadd bħali jaqtawlu qalbu li ma jtuħx permessi jew insomma, jekk ma jkunx ħbieb ta' ħbieb, is-soltu storja. Jena, tajt anki per eżempju biex ma ndivjawx ħafna. Meta mmur fejn il-widim ma nix nisma l-Meril fejn l-irdumijiet. Issa, mhux biex il-Meril kien ma l-Meril żdied minflok naqas. Żdied ostja. Ejwa. Biex nagħlaq mhux kollox negattiv, ħankun onest, forsi meta kont tifel jien il-ġenerazzjoni kienet nies differenti. Mhux qed ngħid li nbidlu ħafna, għax ħafna drabi daw il-nies ta' ġenerazzjonijiet jivvalenaw il-ġenerazzjoni ġdida. Però ħankun onest, illum hemm iktar għaqda bejn l-awtoritajiet u l-NGOs, qed naraw ħafna kambjament u qed isiru ħafna affarijiet tajbin. Għax jiena fejn hu tajjeb u fejn ngħidulhom proset, jiġifieri issa u mhux il-ġenerazzjoni ġdida qed jippruvaw jibbuttaw u jagħmlu pass ġdid jiġifieri. Però żmieni għalija ta' tifel kieku ma kontx bniedem ta' gazzu bqajt fix-xjenza, erduli kieku tajt qalbi mort x'imkien bħalma ġara ħafna nies oħra jiġifieri. U għalhekk illum il-ġurnata jien iktar fokajt fuq pest management u għaffajtek, għax għall-inqas minn aspett privat nista' xorta nibqa' neduka n-nies li jisma' li kull ħaġa li tidħol fid-dar ma ta' mhux hija pest, ma tagħmilx ħsara. U jien nemmen li jekk nibbutta bl-edukazzjoni, mhux billiġi bl-awtorità, jekk nagħmelek għandek punishment, jekk tildak is-serb għandek punishment, jekk neduka l-ġenerazzjoni li hawn bħalissa u ta' warja, nemmen li daw ma joqtluħx serb mhux għax kontra liġi jew xi jibżaw li nqabdu jew jaħlu ħabs, għax jafu li għamel il-ġid u jafu li huwa wirt Malti. Allura batta minn ħalqa u l-lum il-ġurnata sirt nifqaħħa minn sorma. Il-srib tagħna naħseb ma jattakkawx ġrieden, naħseb firing. Mela, jekk naqbdu żejra malaj fuq is-srib, malaj. Bħalissa għaddej ġi studju interessanti ħafna. Studju minnhom
Studju minnhom oriġinarjament konna nagħmlu ma' soċjetà tiegħi u konna pubblikajna xi studji fl-2020. U mbagħad is-soltu storja ma tħoss fid-dettall tafawna naqa' fil-ġemp, imma llum il-ġurnata hemm ġiex minn nies li qegħdin jagħmlu studju vera interessanti fuq id-distribuzzjoni tas-sirb Maltin. Sewwa, jien wieħed minn dawk li kull rekord li niġbor li daw is-srieb ngħaddih lil daw in-nies. Insellimlhom il wieħed barrani wieħed ċertu Nick Dobbs u t-tifla tiegħu, Eli Dobbs li qed jagħmlu ħafna ġid jiġbru records għax bekk qed insiru nafu d-distribuzzjoni tas-srieb u hekk. Però u din nidħol għaliha wkoll għax m'hemmx affarijiet legali, jiena naħdem ħafna fuq speċi aljeni. U Malta għandna diversi speċi ta' sriep aljeni introdotti bħal corn snake, king snake, u hekk li għamlu ħsara l-biodiversità. Tinsibu corn snake fin-natura ġifieri. Inna għaddej. U l-bazzan għax il-corn snake simili tal-lifa, xi kultant mhux ħafna ikun hemm xi crossbreeding bejniethom, u iktar minn hekk il-lifa skarsat ħafna. Ħafna. Saret rar immens. Issa, naqla fuq suġġett interessanti bħal se qed niġbor id-dejta, ħanagħmel riklam żgħira li fuq li niġbor id-dejta jekk ma jimpurtax. Xi 5 snin ilu daħal serb interessanti immens. Huwa l-iżgħar serb fid-dinja. Huwa daqs nofs earthworm. Tista' maġiku mużej? Ħanex. Li jekk ma toqgħodx attent taħseb li qed tara earthworm skur maħruq bix-xemx mejjed. Dan diffiċli biex issibu mhux għax mhux komuni, diffiċli biex issibu għax tant żgħir u jħobb jgħix ġol pit, daħal ma' sari u affarijiet hekk, jiġifieri. U madwar id-dinja jgħidulu Burmese blind snake, u li għandu interessanti li żgħir immens jiekol termites u hekk għalkemm hu vera diffiċli biex iżomm biex trabbieħ. Però l-iktar ħaġa interessanti wkoll li m'għandux bżonn mara u raġel, ikattar partogenosis. U bħalissa qed nipprova kull minn hemm barra jekk isib da s-serb, l-għandek toqgħod tassa huwa il-mod kif jiċċaqlaq li tinduna li mhux ħanex għandu għada li jiċċaqlaq bħal serb huwa xogħol serb. Imma żgħir immens li taħsibha da tgħid da serb din naqra ta' kull minn għandu x'informazzjoni u nirringrazzjak diġà minn għaddi l-informazzjoni l-iktar. 12 ċentimetru. Mhix daqsik. Daqs naqra. Ġien għaddi s'issa ma qas naħseb dak il-kobor. Ġifieri. Nirringrazzja l dak kollha li diġà dew l-informazzjoni, ibqgħu għaddew li sakemm nippubblika għax jinftakru at the end of the day, ħanagħmilha ċara immens. Kull ħaġa li nistudja jien nippubblikaha għall poplu senza interessi. Ġifieri, jiena li l-ikbar sodisfazzjon huwa li ġbart l-informazzjoni għalija personali x'jiena vera nħobb pjaċir nitgħallem jien kuljum irid nitgħallem xi ħaġa u nħobb nixxerja dak li nkun skoprejt. Dik il-legacy tiegħi li skoprejt u jalla jekk issibu li għamilt żball x'imkien. Jalla ssibu li għamilt affarijiet tajbin, imma jekk issibu żball x'imkien hekk timxi xjenza, tiktbu tagħkom, tirreferu x'ktibt jien u tikkorreġu. Tates ma naqbilx naqra miegħek naħseb. Li waħda tates. Qed niġbru ħafna tates. Qed niġbru tates. Fis-sens ħabxa l-aħħar darba rajtek ħabba l-grem xogħol hekk. All right. X'għamlu ħsara. Fiex ma taqbilx miegħek ħalli ngħidlek għaxiex. Għaxek ara kemm inna li naqsu tates, ġġa naqsu tates. Fejn naqsu tates? Għandu rajt fit-triq tiegħi ma narax qattu. Ma jfissirx naqsu tates? Qabel kont nara ħafna iktar tates l-emmulaw jiġru. Tates ma naqsux. Tal-aħħar gazzetta qalet kemm qalet li Madonna. Ma nafx ma luf ma tantx għadni nara tates l-emmulaw daqskemm kont nara qabel. Mela. Ja, qasilna ħadd. Mela, tates hawn miżibilju. Sawa? Biex nagħmilha ċara kristall waħda mill-affarijiet li ġbart ħafna mibeda kontrija jien għaż idea m'għandek. Mela l-ewwel jien għandi ġiex tates id-dar. Biex ma jaħsbux in-nies li jiena xi cat killer jew għandi xi ħdura kontra tates. Kif xaqat jista' jkollok ħdura kontra animal li n-natura tiegħu huwa predatur. Jien għandi kontra dawk in-nies. U qas kontra is-suġġett mhux kontra sajjan għax għamelek, kontra il-prinċipju u l-valur. Kull min jitfa' speċi aljena barra, jiena kontra tagħha. Ir-raġuni hija li di jew ħatmut martirju. Per eżempju, titfa' agwana Malta, dik sa tmut bil-ġuħ, bil-laċ, bil-kesħa. Jew sa tkun speċi li tiflorixxi u tagħmel impatt il-biodiversità, impatt kompetizzjoni tikel per eżempju. Tikol eżatt.
Tikol l-istess ħaxixa, tikol l-istess insetti qed tikkompeti jew tikol il-fawna Maltija. Ġifieri, jien kontra dawk l-affarijiet. Issa, il-qattus huwa top predator. Il-qattus, anke jekk ittieħ jiekol, jaqbad gremxula jaqgħod jilgħab bija, għax in-natura tiegħu. Mela, għandi kontra qtates le. U irrelevanti kemm ilhom qtates xerduhom madwar id-dinja. Jekk taraw l-istudji għax hawn Malta ma nistudji konkreti però jien għandi biżżejjed biex nikteb pataflun u xi darba nagħmilha. Ħanaraw meta nsib ċans. Għandi pataflun ta' dokumentazzjoni hawn Malta u issa bis-saħħa tal-internet iktar faċli x'kulħadd jippostja. Il-qtates jagħmlu ħsara kbira l-biodiversità mhux Malta imma d-dinja kollha. Fejn mhumiex in their natural native range. Għax hawn qattus salvaġġ fl-ambjent naturali tiegħu hemmhekk iżomm bilanċ ta' ekosistema. Bħalma il-jun iżomm il-bilanċ Mhux hekk. fl-Afrika. Fej qtates l-Awstralja pereżempju tilfu madwar il-fuq minn 150 speċi endemika tan-annimali ġal-Awstralja ħabba qtates. Sewa, daw darba dejjem mitlu fin mid-dinja. U l-Ingilterra mod, l-Amerika mod, kulħadd joħroġ il-pubblikazzjoni tiegħu. Malta l-istess. Malta ħafna mill-annimali naqsu ħabba qtates. Sewa, speċjalment qtates jiġru fil-kampanja, qtates taħsibx li qegħdin urbani biss. Issa. Min huma n-nies li huma kontrija? Ħafna drabi n-nies li huma kontrija huma daw l-animal lovers li ma jifhmux kazz fl-annimali nnifsu. Jiena ma qbilx miegħek saċ eżempju għax jien naf forsi tiżdied il-popolazzjoni tal-ġrieden u hekk. La, qtates jilagħbu mal-ġrieden. Qtates jaqbad xi ġurdien u law u da. Meta jkunu malu fin sewwa qtates. Ma jikkaċċawx. Jiena nieħdok posta slima meta jagħtu li kelli l-qtates, tara qtates, cats and rats, qtates u firin flimkien jieklu. Astja. Sewa? Issa jena eżempju ma naqbilx ma daw il-cat feeders għal xi il-balt iż-żunżan ħajmur alla. Tiftaħlix fuq l-ikel. Fuq l-ikel u tattira Li perikoluża. tattira l-balt taż-żunżan li jikol l-ikel tal-da u nżidu l-popolazzjoni tal-balt żunżan. Tal-balt iż-żunżan, eżatt. Issa ġiex speċi jew mhux wieħed nej jew. Le wieħed hawn. Wieħed hawn. L-Oriental Hornet għax hawn ħafna speċi hawn minnhom hawn ħafna speċi tal-Afrika żgur. Ħafna speċi ta' żnażan hawn Malta. Sewa, għaw ftit minnhom huma pest u ħafna minnhom huma benefiċjali. Però il-balt taż-żunżan l-Oriental Hornet Vespa Orientalis speċi waħda. U mbagħad hawn speċi li tal-Afrika li timmimikjah. Timmimikjah le? Imma ma tagħmilx ħsara. Hija solitarja u hekk. Nibqgħu naqgħu fuq is-suġġett ta' qtates ħanagħlaq darba l dejjem għax ngħid kemm ngħid xejn. Meta minti tinti tagħlef u ma tagħtix każ ġast waddabt li kelem. Mela, qed tagħlef qtates. Qed tattira speċi li huma pest species ma għandek il-balt taż-żunżan, qed tattira l-wirdien, qed tattira il-ġrieden. Dawn huma kollha pest species qed nitkellem mhux l-ispeċi li huma native. U mbagħad iktar minn hekk, qattus ġibtu mitruħ ma jagħmel xejn. Għandna popolazzjoni għaljeni llum il-ġurnata ta' tiġiġ li tiġiġ hemm ħsara wkoll għax jkoll insetti benefiċjali. Insomma, nibqgħu għaddejjin katina. Sawa? Plus l-nifet tant saru għażżiena li jiklu cat food. Jitlu cat U food. jisiru dank, taqsix ma jagħmlu xejn. Issa, kollha ħżiena cat feeders, l-ebda minnhom huma ħżiena, ħafna minnhom għandhom direzzjoni nobli, però ma jifmux iħsar għanderta li jkunu qed jagħmlu. Pereżempju, darba minnhom kon qed nitkellem ma' diversi cat feeders. L-lan tagħhom huma li l-welfare tal-qattus fil-verità. Ta' ma jistgħux iżommuhom id-dar. Mhux tort tal-cat feeders, jien noħodha konta dawk il-cat feeders li jieħdu pjaċir tagħtes barra parti minn ħajthom saret li jalfu. Hemmhekk qed titlef il-lok, l-iskop. Tagħtes posthom ġewwa. Tagħtes huma pets u bħalma ħalisna mill-klif fit-toroq, għandna neħilsu tagħtes fit-toroq. Issa. Mod humane qed nitkellem, mhux qed nitkellem nħeġġeġ in-nies barra li mod krudi li jħesuq tagħtes. Tagħtes għandhom id-drittijiet u ħaqhom li jkunu trattati sewwa. Issa. Però mhux posthom fit-toroq. U dik jgħidu xejdu lin-nies nibqa' fuq dak il-każ li mhux posthom fit-toroq. U neutering li qed isir ukoll mhux biżejjed. Dan tinneutera mitqattusa tnej jiżgiċċawlek u jerġgħu jimlewlek il-popolazzjoni għas-sena d-dieħla. M'hemmx fejn jiddew jiġifieri. U jafu li qed jgħidu hemm barra imma toġaħħom żaqqa.
Issa, jiena li proponejt hija di. Li tates li jemmen barra, u proponejta mhux propja jien biss eżatt, ma nafx nieħu l-krettu, tkellimt ma' ħafna cat feeders li għandhom naqamel f'moħħhom. Sawa, l-għanet kont tkellimt ma' ċertu cat feeders li bdew gergu fuq il-ħornis, bdew jgħal fuq tates billeħ li sna bil-problema tal-ħornis, għax il-ħornis ma jtirux billeħ. ħafna mill-cat feeders illum inbidlu mhux għadbu li kellemmek imma jnatfu għarjom, ġifieri ejja nfaħruhom ukoll minn dak l-angolu. Però biex vera nsolvu l-problema darba dejjem, irridu neħilsu tates fit-toroq. Issa kif neħilsu minnu. Jiena li proponejti hija di. Mhux nagħmlu santwarju x'imkien in the middle of nowhere what boq tates kollha hemmhekk. Ma teżistix dik. Kien hemm persuna cat feeder jien nifisha proponit li xi ħaġa vera interessanti. Kull villaġġ li għandna f'Malta, il-Kunsill jaqbad proprjetà waħda, tates ta' dak ir-raħal biss jinġabru ġa dik il-proprjetà. Sawa, u dik il-proprjetà tkun aċċessa għal pubbliku ġifieri jkun hemm cat hub, cat cafe, u affaritek, in-nies jagħtu donazzjonijiet, jaddottaw għattus u x'naf jien, u tates li huma maħbubin minn dak ir-raħal, daw tinsiex anke semmi kollhom ginger, bebbux u x'naf jien. Inti tista' tmur iżżur dal-qattus f'dan is-santwarju li jkun f'nofs ir-raħal tiegħek. Mela inti qattus baqa' fir-raħal tiegħek imma qiegħed f'post miżmum fil-magħluq li qiegħed komdu magħluf il-vezz qed jaħdu ħsiebhom u affarijiet minn dawn. Jekk tittadotta qattus għad-dar tiegħek by all means, ħudu d-dar u rabbieħ bħalma għandi tnejjien. Però tħallih xi jiġri barra. L-ewwel nett da kif jiġri barra se jagħmel ħsara l-biodiversità. Kull min għandu qattus id-dar jaf jien l-ewwel wieħed li jaqqas gremxula ma tara fil-ġnien. Sawa, jiena biex għandi ftit gremxul u xaħmet l-art fejn noqgħod, sawa, għalaqt biċċa bil-fidiferru. Tates ma jistgħux jitlu f'dik il-biċċa. L-għonet tates jekk xulok ġal-pjanti bil-pipi tagħhom ukoll jerdu l kollox. Aħseb wara il-biodiversità. Sawa, il-biodiversità dejjem għandha tkun priorità. Sawa, u l-affarijiet li għamlu ħsara il-biodiversità bħal dawn l-ispeċi aljeni, inkluż il-qattus, għanda s-sir da. Li nejtu nagħlaq fuq għax nibqgħu sejjin bil-tates. Meta jien nitkellem fuq il-crayfish, il-fkieren barra, ġrieden, wirdien, ħadd ma jgħidli, u miskina l-wirdiena, ħadd ma jgħid xejn. Iwa, qed jagħmel xogħlu bħala pest management. Kif niftaħ ħalqi fuq il-tates, in-nies itiru fuqi u wara l-kummenti menda. Jena, stja ma biex maħħa, eżin kif naqbat nejlek, irdu nifqu nitemawum, biex forsi jabdu jitċaqalqu ma jibqawx naqra daqsek għazzin. Insa li ħaj kontrollaw popolazzjoni tal-ġrieden. Ma jikontrollaw, ċans. La ma ħajamlu jirdu l-annimali beneficjali li huma easy to catch. Gremxu, xaħmet l-art. Da bħalek inti, sawa, inti l ma tagħmel x'tagħmel. Jekk ommok teqa' fit-tiktiekol, mela il-cat feeders of ujjatu tiekol. Law ma tagħmel innaqaf l-sti kollok tmur ġedaw il-fast foods tiekol. Kif jaqgħu l-fast foods? Mela l-fast foods huma gremxu xaħmet l-artu hekk. Kif jaqgħu l-fast food tgħid m'għandix niekol, mela ħa nipprova nagħmel naqra xi ħaġa d-dar jiena. Imma dik hija last resort li inti ssajjar inti meta inti mdorri ommok it-tik tiekol, forsi jaqbdu ġurdin l-emmulaw. Imma tax jispiċċaw mal-ġurdin li jaqbdu mbagħad bħalma kelli dokumentati iktar srieb, x'ma jispiċċaw xi srieb. Ballotri, innaqa ballotri li fadal, taf kemm il-kasa. L-aħħar każijiet li għandna id-dokumentati ta' ballotri għaw Malta huma kollha til mill-tates. U taf xi dispjaċini, u mhux m'għandix ħajta fil-sieni mbagħad ta' xi dispjaċini li riċentament Nature Trust Malta salvat ballotra u qed insemmija biex infaħħarhom bħala soċjetà. U għamlu ħilithom u salvawha dil-ballotra sewwa. Għax raġun il-medja meta ħabbru li tal-qwa din il-ballotra għamlu minn kollox li ma jsemmux il-każ għalfejn il-ballotra ġiet imweġġa, ġiet injured. Ma semmewx l-arkiku għala daqqa ta' karozza, jew xut jaħħa xi ħadd, jew sparala hemmhekk nagħmlu għaġeb għax għandna kontra s-toroq, il-kaċċa u kollox. Però li qattus kważi qatilha ma nsemmuwiex. Għastja l-ballotra vera tajbina ġdid. Mhux għalhekk qed ngħidlek mela ħalli l-ballotra tiżdied. Dik hija għandek raġun ejju. Tagħmel sens. Qed tispjega ħieli jekk inti tagħmel sens. Issa jiena jekk ikolli xi ħadd joqgħod jgħajjarni baba ma naslux. Jiena għalhekk niġi għal dal-programmi taf li inti jiena bniedem imħabbat ħafna. Ma jiena ġost tallimni qed. Mhux hekk. U ma nistgħux nitfgħu kollox taħt keffa waħda. Sewa, dan ma jfisser jiena anke pereżempju fuq l-insetti. Qed taf li qed nipprova mmexxi dal-movement ta'
Insectopia, nużaw fl-ikel tal-klip u tates, fl-ikel tal-rap tal-sofajtek u qed nibbutta wkoll li l-way forward u dim li l-insetti jiġu parti mid-dieta integrali tal-bniedem. Sewa? Inni dan il-backlog li s-sibi hija kbira. Beta bniedem nipprova nispjegalu ma il-konċett jekk jien dan niġi ngħidlek wirdina kula. Mux ovvja li ħat għamel ħagġa pun nisja u mur xejjer Arnold u komedja minn daw, ਪਰ jek niġijaw. Ptiġieġa. U nikdim l-rasek, unħacċatila. ħat ma jgħidli. Fallozi Osborne. ħat ma jgħidli. Nawguralu bil-Lozi għandu kif daħal fil-Rock Hall of Fame. Insomma, u jien fejn kbirti jaw. ħat ma jgħid, għaja, għet jikol tiġieġa. Jek niġijaw nikol chicken nugget u d-dimek ħat ma jgħidli xej. Pero jek niġin għacċatra statiġi ġew Nikola. Meta mur nagħmel programmi, li ma jgħidu li bħalma da, ġib inset ħajju kulu qudiem in-nies mhux ovvja tqażżeż in-nies hekk, però jekk jiena nġiblek platt proċessat mill-affarijiet tal-insetti pereżempju tqiq magħmul mill-crickets, hops magħmul mill-crickets jew mill-mealworms jew speċi li huma legalment diġà approvati mill-Ewropa, x'differenza? Qed nieħdu tant veggie burgers u veggie u veggie u magħmulin minn affarijiet qas timmaġina ġifieri li huma benefiċjali qed nitkellmu li huma affarijiet riklamati bħala healthy. Ġifieri il-mod kif tippreżenta l-oġġett. Sewwa? U jien din hija jien ma rridx nidher krudili bl-ebda mod dan u ma tistax tagħmel kollox taħt l-istess keffa. Qed tarani biflok burdina. Sewwa? Il-wurdina minnu huwa huwa pest. Però kemm hemm pest fid-dinja? Hemm forsi klassifikati xi 25 speċi, 3 li huma vera major pest. Dik ta' Jeffrey. Dik ta' Jeffrey. Mela ta' vera. Le, din oħra. Oħra dik. Ta' Jeffrey għandi t-shirt ieħor. Kombinazzjoni bistul braħtlu. Dik għandha ġisem kbir. Il-mod kif tippreżenta l-ġed, il-wirdien għandek il-wirdin biss għandek fuq 5500 speċi differenti madwar id-dinja li huma benefiċjali immens li daw jekk ma jibqgħux jeżistu id-dinja tieqaf. Dak sibt interessanti li kontet li l-aħħar darba dak il-wirdin iswed il-kbir. Mela. Ġifieri x'diversità ġifieri ħafna nies li għandek jekk norikom nofs l-wirdin qas jindunaw li huma wirdin min jgħidlek li huwa ħanfus, min jgħidlek li huwa frifet għax dawn hemm diversità kbira. U dawn huma speċifiċi biex jagħmlu ċertu ġid partikolari min jiddikomponi l-annimal mejjed fl-art jagħmlu kompost, min idakkar pjanta għall-oħra, min huwa part integrali f'ċertu ekosistemi, ġifieri mhux li jinqeret il-bniedem biss, jekk il-wirdin jinqeret mid-dinja ħafna mill-ekosistemi jikkollassaw għax inti għandek il-ħaxix għandek il-wirdina jek il-azrinċ, iż-żrinċ jikolla il-serp l-ajkla jikolla qed tifhem dik il-katina. Għandna dik il-wirdina ġdida sal-venim. Mela, dik qed nimxu f'xi ħaġa oħra, dik hija xi ħaġa bħalma għandek inti għandek il-klieb domestiċi, dik hija xi ħaġa domestikata. Di hija il-wirdina ta' Malta, din Malta's cockroach, ġifieri l-oħra hija Jeffrey's cockroach għax tinstab biss fungus rock Jeffrey's cockroach dik għax tinstab biss fuq il-ġebla tal-Ġeneral. Hija endemika għalhem u rar immens. Din hija speċi li tinstab lejn is-sawt ta' Malta l-iktar, irħilu sibni diversi postijiet. Di tarħix kbirek dik tkun 100-3 millimeters u raġel u meta tkun adulta tkun viċin 4-5 millimeter. It-tirqisa baħrija qisha mott u tgħix fil-kampanja ġudi qatt ma taħassib bad-dar, diffiċli biex tidħolok xi waħda d-dar. U di importanti ħafna għax di hemm grupp ta' insetti u invertebrati jgħixu ġa tip ta' ħaxix, grasses, li hi xogħla tnaddaf il-ħmix tagħhom. Mela dil-grasses, dil-pjanta, iż-żomma nadifa għal diversi speċi li jieklu jagħmlu toilet fija. Il-cleaner. Jekk tispiċċa di, l-annimali l-oħra, inkluż il-pjanta, imutu biħmix tagħhom stess. Inti immaġinak tgħixaw u tagħmel toileta. Kieku ma jkunx xi ħadd li jiġi jnaddaf warajk. Imma ġemgħux toilet tagħmel mal-art. Kieku ma jiġi xi ħadd jnaddaf warajk kienx tispiċċa tmut ġal ħara tiegħek stess. Kemm jidher Mirko. Tifhem. Ġifieri fis-soċjetà jien dejjem hekk ngħid kemm għandna avukati, prim ministri, presidenti, il-bar tisfel huma l-iktar nies importanti li jipproduċu l-ikel, hospitality, cleaners, mux construction bini, li ħawlu il-rota d-dur.
li dawru rota, ġifi anka f'soċjetà dawk huma l-iktar nies importanti. Jien ngħaddi mingħajr ċertu tip ta' nies ħalli ma nsemmix ċertu klassi biex ma noffendi ħadd, però jekk jagħmel ġimgħa taż-żibel ma jiġix, straġi jkollna fit-triq. Qed tifhem? True story. Ġifi l-istess daw l-annimali. Ġifi aħna meta imbabsu ġel-ekosistema naħxuha. M'hemmx. Rrid nistaqsik ukoll l-iktar li għamel ħsara l-asfur tal-bejt jew l-ħamim. Mela. Fil-verità, jagħmel ħsara lill-bniedem qed tgħid. Għax fil-verità fin-natura ma jagħmel ħsara. It-tnejn jagħmlu ħsara lill-bniedem. Issa fiex. L-asfur tal-bejt huwa speċi Maltija biex inkunu ċari, l-Spanish Sparrow. Sawa, huwa speċi lokali, mhux introdott. Il-ħamim, il-feral pigeon, huwa madwar id-dinja speċi li kien hemm ir-rock dove ġiet iddomestikata minnija ħamim normali raġa ħarab u sar feral pigeon ngħidulu bħal m'hemm il-ħamim salvaġġ tal-belt. Mela dak introdott madwar id-dinja biżball u whatever. L-asfur tal-bejt jagħmel ħsara lill-agrikoltura xi naqqilhom il-frott u affarijiet minn daw u x'nafien. U tortana li jagħmel ħsara għalfejn hawn il-popolazzjoni kbira ta' safar tal-bejt. Ostja vera. Għax waħda protett bil-liġi li sawa jgħamx kuku jibdaw jisparaw fuq f'ġimma jgħerduħ. Pero għaw għax m'għandux min jikkontrollaħ. L-ispeċi li kienu jikkontrollaħ it-taj tal-priża irdnijom. Maw xej. Irdnijom. Illum il-ġurnata min jirrispettaħħom imma kemm hawn ftit pari residenti naqa' Spanjulet għaw xi bies li mmulaw issa qegħdin bis-saħħa ta' ċertu entitajiet jintroduċi raġaw il-barbaġan. Ilu l-barbaġan jekkaċċa fajt ta' billem mhux iktar għal-żafar tal-bejt. Pero tant irnilu l-speċi tiegħu, il-predaturi tiegħu li da florixxa u jħobb il-bini man-nies u skart żibel allura iktar żbiet popolazzjoni. Il-ħamim l-ħarab, in-natura tal-rock dove propja hija irdumijiet fejn tbejjed, allura l-bini, speċjalment il-bini l-antika għalih, huwa substitute tal-irdumijiet. Sewa? U għalhekk irid jiġi kontrollat, għalhekk huwa klassifikat bħala pest il-feral pigeon, għax dan jagħmel ħsara bl-għaxtu tiegħu bil-ħmieġ. U jġor il-mart. Jġor il-mart iwa, u jġor diversi pest species li jgħixu ġaħmiex tiegħu. Plus labra, allerġija. Anki fuqhom issib l-insetti. Ejwi b'xek, mhux hekk. Jiġifieri irid jiġi kontrollat. Issa ukoll kif jista' jiġi kontrollat? Hemm diversi metodoloġiji. Aħna minna proġett kbir bil-contraceptive, pero f'nofs it-triq għatawna, allura il-proġett falla. Għal diversi raġunijiet li min ma jifhimx iddeċieda li il-flus għandhom imur x'imkien ieħor għax il-Malti irid il-bidla mill-lum għal-għada. Mhux qed nispjegalek proġett li l-proġett għandu bżonn pereżempju diversi snin xhur. Se fejn kienu jisparawlu l-birgu kienu jisparawlu. Li tisparawlu għal xejn ħanejlek għala. Għax meta tisparawlek bħal nies. Meta tisparawlu qed il-20, l-20 li kienu fuq l-irdum liħor, 30 kienu fuq l-irdum liħor mawġin, jinfirxu. U ma fejn ma jinfirxux fl-irdum li għandek inti, għax fuq il-post fejn qed tisparalu, għax hemm diġà qed jikkopaħ il-mod il-moment li inti tiklir jaħdak il-post, jerġa' jiġi ospitat minn ħamim ieħor. Għaxej. Ġifieri inti tikkontrollah dan mod nazzjonali, mhux niddeċidi li ninspara ħamim li għandi fuq il-faċċetta tad-dar tiegħi għax ħajġi ħamim ieħor. Malta mifuqha bil-ħamim. L-ostja. Ġifieri, dejjem nitkellmu fuq il-ħamim salvaġġ biex barra ma jagħmlux bħas-solti punt il-ħamim tal-ħumar u hekk minn vera jżommu sew. U ma nies esperti u mhux qed jikkontribwixxu li xi kultant taħarbilhom xi ħamim u titħallat ma' ħamim salvaġġ, però min iżommu sew bil-ħin bl-arloġġ bħala sport. Aqqas jagħmel toilet barra ħamim dak li qed għax jidħol mill-ewwel ġal-gallinar. Interessanti ostja. Sewa? Jiġifieri dejjem titara l-oġġett minn ġiex il-monita minn ġiex naħat. Dejjem hekk ngħid. In-nies wirdien tates u xeħlew. Mhux vera. Il-wirdien għandna tnejn li huma pest, għax ġibnihom pest, u għandna 5,500 speċi madwar id-dinja li huma benefiċjali, inkluż Malta li għandna minnhom li huma endemiċi għal Malta li huma benefiċjali. Il-qattus huwa għandna mal sabiħ bħala pett, fil-ambjent naturali tiegħu huwa importanti, il-bqija madwar id-dinja qed jagħmel ħsara enormi. Enormi. L-Awstralja li kbar ġiex problemi l-għandhom huma il-qattus li għandhom ħafna problemi, imma l-qattus
U l-fenek l-ikbar problema. Il-fenek huwa introdott mill-Ewropa l-istess, kien hemm xi ħadd xi mit-senilu talaq 24 fenek biex jisparalhom u jqgħod jibda, u llum hemm fuq 10 miljuni jekk mhux se jeżbal minn dawn l-24 fenek. U ma jistgħux jilħaqu magħhom. Dawn fnik tgħidli mela fenek jikolla affarijiet oħra le, imma fenek jikolla ħaxix li ħaxix il-veġitazzjoni li jiklu l-annimali temmek stess u bil-kompetizzjoni qed jeqridhom. Il-qattus qiegħed jattakka dirett. Sawa, li qed ngħid jiena tgħidux Arnold qed ipaċpaċ, illum morru fuq Google, ġifieri mhux qed ngħidilkom araw l-istudji tiegħi għax l-istudji tiegħi tgħid huwa biased. It-tajpjaw impacts of cats, feral cats on fauna, u taraw kemm jitilgħu studio papers differenti fej jurikom ir-rekordjat eżatt xi ħsar qed issir il-Kanada, l-Amerika, l-Awstralja kollhom kien. Ħerġgħu jintroduċu jippruvaw jerġgħu joħolqu l-daw Tasmanian Tiger. Jien fissat fuq hekk. Mela, fejn jidħol dak li jgħidu de-extinction, sewwa, ovvja aħna nies li aħna dilettanti tad-dinożawru hekk ix-xewqa tagħna xi darba naraw xi dinożawru, però minn aspett ta' xjenza mhux possibbli u anke minn aspett etiku ma jagħmel sens. Ġifieri d-dinożawri nqerdu b'mod naturali, ħilu għalaw daqqa ta' komjeta, ma nqerdu b'mod naturali miljuni ta' snin ilu u llum u d-discendenti tagħhom li huma la safar. Issa. Però jien nemmen b'saħħa ħafna minnu kontrija di fid-dinja u kollox kontra kollox. Ħafna minnu kontra jidlek, mhux aħjar nikkonservaw l-ispeċi li hawn bħalissa u dawk li spiċċaw. Għandu raġu. Aħjar niffokaw li hawn bħalissa ma jinqerdux ukoll, dawk huma priorità. Però nemmen b'saħħa mhux li dawk l-ispeċi li nqerdu ħabba l-bniedem, mhux ħabba l-klima, mhux ħabba evoluzzjoni u hekk. Bħalma qridnihom għandna d-dover li nġibuhom lura. Bħal dak hawn xejdu ta' dak il-gżira. Għandna d-dowdo. Id-dowdo. Għandna Rodriguez Solitaire u mhux ħaqgħod insemmi speċi li naf bihom jiena ħadd ieħor ma jafx bihom jiena x'dilettant tal-ħamiem u hekk. Però għandna l-passenger pigeon. L-Amerika, dik kienet l-iktar għasfur komuni fid-dinja, biljuni kien hemm li inti jekk tinqabad taħsaba taħħom tagħmel ġurnata ma tarax ix-xemx. Għaddejjin. U xorta nnexxina naqirdu marka mu veru kapaċi l-bniedem jeqred kollox. L-aħħar waħda nqerdet fin-1914 kien jisimha Marta, Ġażu. Dawn l-ispeċi li qeret il-bniedem bħal Tasmanian Tiger, bħal dodo, bħal passenger pigeon, bħal speċi ħafna li għaw tip ta' moss. Makaws. Għasti speċa, jekk hemm mod li nġibuhom lura, Però nġibuhom lura mhux biex ingawduhom Ġażu għal entertainment. Ġifieri, apparti li titissir dik ix-xjenza speċjalizzata li hemm kumpanija barra qed tonfoq il-biljuni, hemm kumpanija Amerikana jisimha Colossal. U li mamouts u daw. Irridu nkunu ċerti li l-ambjent li xi darba ħnitfawhom lura fis-selvaġġ għadu ideali għalihom u jkun protett u integrali għalihom. Issa, hawn min jgħidlek issa dawk mietu u ntilfet l-ekosistema mhux vera. Jekk it-Tasmanian Tiger narġgħu nintroduċuha għadek ma tafx kemm tagħmel Ma tantx inbidlet hemm l-Awstralja. L-għanet kemm ilha li nqerdet it-Tasmanian Tiger 90 sena. Inbidlet New Zealand mela u ma mhux daqskemm inbidlet hawn Malta ma. Malta x'Malta ma. Kull fejt mur-bum taħbad mal-bini. Imma kieku kellhom jiklonjaw il-Game Show ta' Gżejjer ta' San Pawl, il-Gżejjer ta' San Pawl ma nbidlux. Li rridu nagħmlu proġett li ġbajt nibbutta fuq alla volja nqerdet il-Gżejjer ta' San Pawl li neqirdu il-firien minn hemm għax-xorta għadhom qed jagħmlu ħsara l-biodiversità oħra u nipproteġu Gżejjer ta' San Pawl u daw il-gżejjer żgħar kollha li jkunu pest-free, alien pest-free, u li hemm fuqu jiġi salvagwardjat. Għax din hija, isma' bħalma New Zealand qed taħdem il-dak tagħha, Malta għandha l-obbligu li tipproteġi li huwa tagħha. Ġifieri jiena għalija vera nqerdet it-Tasmanian Tiger, ma għalija personali iktar importanti il-Game Show ta' Gżejjer ta' San Pawl li nqerdet u ta' filfla u hekk milli u l-naħla Maltija milli t-Tasmanian Tiger. Anki għandna x'ismu dak il-ġurdien hawn xejdu l-xru. Dawk għandna minnhom ta' u minn għalik li huma rari. Ejwa, dal-aħħar rajt xi erba' lemma. U skont fejn tkun tgħix dawk by locality jew. Issa, importanti ħafna li dawn l-ispeċi jiġu lura. Pereżempju, il-woolly mammoth konna naħsbu li ilu xi 20-30 sena l-inqerd. U hemm dibattitu jekk ma jqerdx
minn aspett ta' klima, jew inqereċ ħabba Il-younger dryers, mhux. jew ukoll inqereċ ħabba l-impatt tal-bniedem. X'ġara, fil-verità, qed isibu ktar ma' qed isibu l-iktar ħabba l-bniedem milli ħabba minn aspett naturali. U sabu gżira fejn kien hemm popolazzjoni ta' mammoths li milhomx inqas minn 4,000 sena li nqerdu, ġifieri reċenti ħafna. Astja. U otor tal-bniedem, pereżempju, kien hemm tip ta' sea lion li kienet daqs balena. Star xi ħaġa. Eżatt. Insejt li sem eżatt. Rrit. Stargazing semmewa. Dik ċit skopruta fis-1700s finqas minn 50 sena qerduha. Għax kien fiha ħafna xaħam. U bħalma għandhom raġun in-nies tal-lum jgħidu daw li huma estremisti f'afajdora. Ħan nifukaw f'din is-sea lion li nqerdet 300 sena ilu meta l-baleni tal-lum għadna ma tgħallimniex li se nqerduhom. X'aktar xi eżempju nsejt meta kien. Il-Ġappun jiftaħu jalaq il-permessi. Ma bladdoċ. Bladdoċ. X'kif tittamel? Nies postijiet bħal daw meta hija xi ħaġa ovvja ibbojkotjhom. Hemm wieħed qed ifittxuh bl-Interpol għax attakka xi vapur tal-Ġappuniżi. Mela. Qiegħed maħrub. Imma min ħaj jibbojkotja iċ-Ċina u l-Ġappun u dal-postijiet meta l-ekonomija kollox flus, men, kollox flus. Ġifieri ħadd m'għandu l-bajt li jagħmel daw il-passi. Ġifieri, fimni, anka Malta stess nixtraw għazanna l-bajt biex nikontrollaw Malta, oġġet nafu li qed jagħmel ħażin biex ma nsemmix is-suġġett u xorta tħalli ħaddej għax hemm minorità li trida għal-voti aħseb wara. Ġifieri anke iktar x'inhu għaddej l-Amerika bħalissa x'ma jixtrux il-voti, ċertu petizzjonijiet pereżempju dan mhux qed ngħid naqbel u ma naqbilx hawnhekk biex nagħti eżempju għax jiena ma nifhimx fil-politika tal-Amerika. Hemm dan Elon Musk għamel petizzjoni sejt fuq xiex. Wieħed in-nies li minn issa selezzjoni jagħti $1,000,000 kull jum titla bil-polza min ikun iffirma dil-petizzjoni. Għandu kontra xi ħadd jew favur xi ħadd insomma. Arx saħħa. Jien, kif nkun jien, nkun qiegħed dar mal-ħajt aw arxem tal-homeless, niffirma dil-petizzjoni fit-tama li jitla' ismi. Għax €1,000,000 anke li tbiddil ħajti, aħsa para bniedem qiegħed fit-triq. Jiġifieri il-flus, dejjem flus. Taf kemm kien hawn nies li ġew b'inizjattiva ġdida rivoluzzjonarja li tbiddel id-dinja, kemm din il-karozzi jaħdmu bl-ilma mhix ħaġa ġdida u bil-batis u ilhom mill-bidu hemm dokumentazzjoni fin-1920s. Għalfejn qatt ma qbilna 100% u għadna għaddejjin bil-fossil fuels sa 2024. Għadna dejjem ma għax hemm bil-flus. Flus kol hemm il-flus. Ġifieri, inti tista' tivvinta karozza li hija immortali u żgur teżisti. Aħna għandna bżonn power station fil-verità. Għandin imdawrin bil-bahar. Għadna dejjin bil... Ma naħsibx li u tajab li namlu l-wind farm sabba la safar. All right. U għandek il-problema tal-ispazju Malta u fejt l-wind farm. Mannix il-bahar, għarka manna bahar. All right. U forsi ma nistax nikkommenta biżejjed fuq il-bahar, forsi ma jagħmlux daqshekk ħsara, għandek ħafna iktar maintenance. Però jekk namlu sistema Diġa kien hemm studju minn kumpanija taż-żejt u Malta l-Università, ġifieri xbajt ngħid hawnhekk. Il-wave energy. Il-baħar qatt ma jqaf dejjem għaddej. Mela. Qatt ma jkun da, ġifieri. Sar studju jekk ma jsirx impatt f'annimali tal-baħar. X'jiġifieri? Daw il-propellers taħt il-baħar ġifieri. Le, ikollok bħal bagi kbar. Ejwa. U ġo fihom ikollhom sistema bħal gyro taħdem ġo fiha u toħloq l-enerġija, ġifieri dal-gyro idur. U toħroq l-enerġija. Fimt? U dal-bagi, jekk tagħmilhom, ngħidu tagħmilhom tal-ħemp, ħalli jekk jiddezintegraw ma jagħmlux ħsara. Fimt? Imma għalhekk hemm tigwadanja. Għasik tagħmilhom tal-plastik ħanidlek għalha, mela inti tikkompara ma' ħsara li qed isir bħalissa bil-fossil fuels. Bil-lier u erba' bagi bil-plastik u jagħmlu daqshekk ħsara ħadd tikkompara ma' ħsara li qed isir issa. Le, ovvjament. Ma fi ma ssirx. Għax hija a one-time thing. Ngergru ħabba li ma jkunx qed ikollna ħafna xita. Hawn Malta għax m'għandniex xita, m'għandniex siġar. Għax is-siġar in-nies ma jafux li jatteraw ix-xita. Għandna ġiex affarijiet m'għandniex għoljiet.
Ma nix għalli tkollni, jo. U ma nis-siġar, per eżempju, milux kont il-Madera jien, u kont anka l-Azores u hekk ġejt ħafna dal-postijiet. Daw għandhom klima għalihom. Għax hemm il-muntanji vera. Mhux kbar, dak gżejjer ħafna minnhom iżgħar minn Malta, l-Madera xi 3 darbiet ikbar minn Malta. Għandhom il-muntanji li diġà jaqbad l-ismu, imma l-iktar is-siġar joħolqu microclimate. Jattiraw ix-xita. Jiġifieri, imma aħna sar ġal-pozz għandna. Semi desert dinu. U ktar ma għaddi żmien. Aħna per eżempju konna najru dawk in-nies. Bħal miżib. Il-miżib taf kemm għadna sallum najruhom il-kaċċaturi per eżempju għax hemmhekk kien xari u splodewh u għamluh bosk. Alright, l-intenzjoni kienet għal-kaċċa, vera. Però għamluh bosk b'siġar xejdulu prinjol u fajtek. Ġifieri erdu ambjent vera, però għamlu ambjent illum il-ġurnata li għal-inqas jospitala safar u kollox. Irħilu li ovvja l-intenzjoni ma kienx għal-konservazzjoni. Ma dawk, ġara, illum il-ġurnata għal-inqas jizisti dak l-ambjent. Kif nistgħu aħna naru daw in-nies li forsi ma naqblux magħhom meta illum il-ġurnata moħna fiex naddu t-toro u noddu l-bini u niprovaw nitfaw il-bżar u l-merfajnin in-nies daw il-ħafna ħmerijiet u flus moħlin ta' feature walls u green walls u kummini minn daw. Għadu kif tal-għali post il-lum hemm xi esperta taljana li sponsorjata żgur mhux forsi li qed tgħid isma' nistgħu nħadru Malta billi nibnu kemm alla ħalaq bħal daw it-torrijiet li hemm lejn San Ġiljan. Imma l-importanti li noħolqu fil-gallerja noħolqu kantu nira fejn nistgħu nagħmlu ħamrija u nagħmlu xi Madonna ħan idej waħda. Qed tifhem, jiġifieri mela x'qed tagħmel inti daw il-green walls u kummidi minn daw? Tippompja kemm alla ħalaq il-maġej. M'hemm l-ebda ekoloġija fija, għax daw il-pjanti huma pjanti ornamentali. U kemm ħajatu kasum daw il-pjanti? U kemm se jagħtu kasom? Mutu, bħal mamlu ta' fej il-ħabs. Diġà dak tabak mill-ewwel sar, u mbagħad għandek dik il-bypass hemm intu sejjer. Jiġifieri issa xemm, forsi qed fil-gazzetti ma nafx min. Daw suppost qed ħarrek lil ħaddieħor għax ma jistgħux iżommhom daw minn day one qabel ma bdew mill-ewwel qed jienet ma taħdimx hawn Malta dil ħaġa, aħna maħniex professjonali li nħadmu xi ħaġa hekk. Il-Messiku meta kont għaddej il-Messiku taħt highways kbar, kull kolonna fija daqs raħal. Hemm dawra minn dawn climbers u siġar ma kollox eżatt. Jiġifieri kollox hawn Malta insa. Għandna ħafna ħitan koroħ hawn Malta kemm trid. Imma jekk maħniex adattati li vera dedikati l-affarijiet u għalfejn qatt ma nużaw pjanti indiġeni. Qatt ma nużaw pjanti indiġeni. Darba jiena ilu da, kont għadni baħnan bħas-soltu tifel. U mill-ewwel kont ngħid jien kont naħdem ta' tifel li kont naħdem ma' nursery. Għax dejjem kont qed ta' natura part-time. U darba tilhom imma għalfej ma nużawx is-soltu ma ħallu ġifieri. Mela, qedtilhom għalfej ma nużawx minflok nużaw da ħafna fjuri tħawilhom kull xahrejn u ħmieġ. Qedtilhom naqbdu pjanti indiġeni Maltin passatar u affajtek u deru u nimlew roundabouts bihom daw once li jaqbdu għal dejjem. U żbieħ u aromatiċi u jattraw insetti da. Min kien dak il-ħin kellu minn aspetta biss għalli nbaħna. Għalli tagħmel job one time thing. Għalli x'nagħmel għalli nħawel Malta f'sena roundabouts kollha bis-satar għallu x'nagħmel nżarman mbagħad. Għalli aħna hekk irridu li il-pjanti jkunu imutu u kontratt wara li ieħor, ġifieri iknes. Daħħalna l-bal għaw xejdu l dak il-bumu qara mela biex neqrdu l-palm. Għalli aħna għalli inti jekk ir-roundabout minn għalik hija patch ta' natura, għalli fil-verità dik kull mija għalqa naħartuha għall-business. Għalli xejn iktar. U dak iż-żnar ħadd kontrih l-ewwel ġurnata naf li għandu raġun. Hekk jaħdmu l-affarijiet. Biss, l-isport għawna namlu biss għaddera. Da bħal ma għamlu dan għamlu park insomma, toqba, għannaħal. Ta' parsa għan għamlu xaħġa għannaħal. Sawa, sabiħ li konna ġardin oħra, imma iktar platform u konkos mill-li ħaxix, mill-li ħamrija. Biex jobs u l-ek fuċċek, il-pjanti li u s-sġar li ħawlu ġada l-ġardina, mumma lebda insect pollinators. Mela t-tarmet ma jiswewx huma wind pollinators, mela ma jiswewx għal-naħal. U bat għamlu kaxxa waħda tan-naħal, malu ħaġa gaġġa.
Iwa Madonna. Taf li għaw problema kbira bil-balt ta' Zunzan. Aqqas tagħmel gaġġa ideali biex id-naħla tidħol u tkun protetta mill-balt ta' Zunzan. Il-gaġġa għamluha biss. Nies biex ma jasqux lej il-kaxxa. Kemm intnefqu? Miljuni immaġina biex irrestawraw il-ħitan u kollox u da. U taf kemm u toqba ta' ġifieri viċin ma' triqek main road. Ma jagħmlu studju qabel, la. Studji kemm trid biex Jew loġika m'hemmx loġika. Imma loġika m'hemmx. Loġika m'hemmx. M'hemmx dik xi ħaġa li tkun self-sufficient. Qed tifhem, ġifieri barra minn Malta ma jagħmlux proġetti u ma jagħmlux imma anke tara il-forestation tagħhom baffajt indiġeni li l-proġett sar kulħadd qala l-flus u għamel u da, però oġġett li jekk jgħaddi mit-sena. Self-sustained mhux mit kollox. Isma' Malta meta kienet taħt il-kavallier u x'naf jien. Il-buskett mhux naturali, il-buskett huwa semi-nature. Però il-buskett jekk in-nies jarsqu lem jgħix waħdu. Darba kont nitkellem wieħed qalli qas ħamrija ma kienu daqshekk hawn Malta. Iwa ġebu ħafna ħamrija minn barra wkoll. Ġifieri. Le, imma l-buskett mhux wieħed mill-isbaħ postijiet li għandna f'Malta. Mhux hekk. Mhux baqa' naħseb. Bħala semi-forest bosk. Foresta 2000 spiċċata. Il-Foresta 2000 sar ħafna xogħol tajjeb, però kien hemm problema meta kien hemm ħafna vandaliżmu għax tulhom xi 4000 siġra hekk. Hemm postijiet sbieħu, ġifieri, da, però kif qed ngħidu hemm problemi motivi. Qabel kont titmur x'imkien titfal karozza taħt siġra dellu hekk u toqgħod naqal kwiet. Isma' l-overpopulation kisrita wkoll dik, ġifieri lillum il-ġurnat. L-għonet tan illum kemm jista' qed jalqu dal-postijiet, ġifieri n-nies kif tidek inti tħeġġeġ in-nies li jmorġu l-kampanja meta inti jisek qed tagħlaq u tidhom ibqgħu lil barra. Għalhekk in-nies jingħalqu d-dar u inti għandek waħda meta bniedem tiżolaħ min-natura. Il-bniedem ma japprezzaxu. Inti jekk inti tkun dilettant oġġett u tieħu tfal jaraw il-frifet meta jkunu żgħar u l-natura, meta jikber irabbu ċertu rispett. Bħal meta bniedem imur qudies, sejna tqatew. Però jekk inti jieħduk u tara l-knisja u da jiena qatew ma nemmenx bil-ħmerijiet ta' xejn. Però xorta napprezza il-valur artistiku, l-gwarniċi u l-imbarazz liħor li hemm ġar knisja. Sewa, imma x'ommu missi ħaduni lejn dik il-kultura. Jekk inti bniedem tiżolaħ, ġifieri da twil fuq it-tablet u ktar jara affarijiet Amerikani mill-Malti, kif tridu xi darba jkun advocate li jaqbes għan-natura Malti għal farfet xala jekk qatt ma jaħ il-farfet Malti. Qas jaf li hawn il-frifet hawn Malta. Ġifieri nisiedu mal-għandna il-frifet u s-srieba. Xej. Inti trid l-uliedna tesponijhom għal dawk l-affarijiet biex il-qudiem jiġġieldu għalihom. Ara kartu tiegħi. Jien għalfej jiena kif jien. Meta kont żgħir in-nanna kellha l-wirdin. Issa tħobbhom u tobodhom. Jiena tant kont affaxxinata li iżni mort Park. Nada l-ostja wirdin jiġri, li rabbejt imħabba terna għalihom. Ġili kont taqtalhom l-antennu. Le qatt ma kont hekk. Tallaqhom. Le, għamilt esperimenti, ma kontx krudili. Issa ħilha l-moqtlu miljuni ta' skontaw li ma insomma. Ġifieri, u mbagħad trabbejt nista' nilab ġarraba, mela bdejt nara l-ġurati, bdejt nara s-srieb, bdejt nara. U trabbejt dil-imħabba li. Mantis ili ma nara. Mentis? L-osti kemili. ċertu żmien tas-sena u għandna 4 speċi Malta. Vera? Dejjem l-aħdar nara jena dak l-aħdar dak huwa il-mantida reliġjoża, il-common praying mantis. Mili ma nara. Malta. Eżempju, l-ewwel qed m'għandniex nisma' l-Meril għax qabel kont immur ġo biċċa labsi nimxi. U nisma' Meril. Mela, fuq il-Meril bdejta u għaftek għax konna nitkellem fuq tates. Il-Meril skoprejna. Anka u speċjalment in-naxxar. Il-Meril għax raġuni l-irdumijiet hemm, mhux qed ngħid li m'hemmx, però ċertu postijiet vera qisu naqas nara, però innutajna li żdied ħafna ġal-urban. Jiġifieri fejn farmhouses u affarijiet hekk, sibna bejtiet ġal-ventilaturi men. U ġal-ġonna tan-nies, ġifieri anke tallaw fuq Facebook in-nies li qed iżurhom Meril għax għandu bejta fil-viċin jqogħdu jixtru l-mealworms minn għandi jew hekk biex jituħ jiekol insomma u da. Ġifieri il-Meril żdied ġal-urban. Għax fil-verità ma tantx ħallejni l-option. Mhux hekk. Dak wieħed mill-safar li adattaw li jgħix mal-bniedem. Qabel dejjem kont immur kull sena kont immur, dejjem kont nisma' xi Meriljanni u dak vera għandu għana partikolari. Rajtu żdied ħafna jien lejn
L-irdum tal-mara jgħidu, l-Labor Zabbuġa. Dejjem ninsorta kull darba li nkun hemmhekk. Ġifieri. U qed naħseb ukoll hemmhekk hemm żona fejn il-Graham Shule ma jeżistix. Għandi naqra idejat li jista' jkun li huwa għandu impatt fuqhom. Għaxu jikol il-Graham Shule u hekk ġifieri. ċawl m'għadux ipassi hawn Malta. ċawl inqered fis-snin 40. Imma xi waħda jew tnejn naħseb passi. Xi waħda jew tnejn passi, xi kultant taħrab xi waħda wkoll minn captivity ġifieri. Biex niftehmu ċawl żgħir kellna Malta. Malta kellna l-Jagdo residenti, ġifieri, u għandna diversi speċi li huma introdotti. Sorry, mhux introdotti, migratorji. Sewa, pereżempju hawn Malta ir-Raven l-ar anki smit Maltin għandhom jidulu l-arp il-kbir, xkultant jgħaddi xi wetta tal-passa, u għandna diversi speċi oħra ta' ċawl. Riċentament sa. Dak mill-isturnel, no? Mill-istess familja. Korvu, su. Riċentament anka ġiet irrikordjata xi darbtej il-Magpie hawn Malta. Vera? Magpie sabiħa, Għazgħalli sabiħa. Imma għandi d-dubju kemm hija tal-passa, għandi feeling billi kienu maħrubin. Għat qarbinni u qarbni. Ja li b'Amerka ma nħobbok. Għax kolla, u saqsew li balla nies, taqalu li għat ma ballajt lu xitnej. Jinkol program li mur nispiċċa, da, mela, kif jedna, in-nies normali minn tix ħat ippreżentalhom. M'intix ħat ippreżentalhom insetti ħajjin, ġifieri l-qudiem jekk vera di nintroduċuha ġa Malta. Nintroduċuha ġa Malta mhux qed nivvinta xjenza ġdida, di sistema dwar id-dinja. Eżempju dak għadni qatt ma doqthom dawk. Jiena xbajt indoq, mela dawn hawnhekk għandi ġi xaffajiet, hawnhekk għandi ġi speċi. Għandi il-mealworms li jsiru ħanfusa u għandi il-cricket, il-grillu domestiku. Dawn huma t-tnej captive bred, ġifieri mrobbin ġew mhux mort niġborhom minn xi jalqa. U ma tnej minn 4 speċi ta' insetti li legalment l-Ewropa tikkonsidraħhom bħala tajbin għal konsum tal-bniedem. Sewa? U xejdulu, dak huwa lan li qed nipprova neduka n-nies. Iktar hija ċajta li tiklu ħaj, imma l-qudiem jien nemmen li jista' jsir staple food li jkun hemm tqiq magħmul ġifieri li mbagħad li jsir ħobs u hekk li magħmul għal mill-insetti u ħafna proteini oħra kif diġà barra minn Malta. Dorika għamlet teżi. Ejwa, eżatt. Ma Dorika le, nixtieq naħod l-interview. Mela, le se nkellimha. Dorika qegħdin nagħmlu proġetti ħelwin flimkien, għandna diversi proġetti flimkien issa nkellimha u jien assistejta fit-teżi tagħha kitbet diversi ġifieri li hija il-perspettiva ta' kontwet l-intervistatni, il-perspettiva ta' kif il-Maltin jaraw għal-ħaġa ġifieri. Hemm min huwa moħħu miftuħ, hemm min huwa diġà jgħidlek isma' mhux diġà qed niklhom dal-affarijiet mela gamblet għall-baħar u da mhux tifhem. L-istess. Mhux l-istess, anzi wieħed maħmud iktar mill-ieħor. Il-gamblu maħmud iktar mill-insetti li rabbu in captivity għax il-gamblu huwa filter feeder li talment jiġbor il-mix tal-baħar. U naraw bħala delicacy biex taxxaq l-alla. Mirko jagħti kol wieħed tajja. Mela, hawnhekk għamilt hekk jien. Il-grillu temmejt lu ħajtu għax inti m'intix imdor tiġrib l-insetti nimmaġina jekk intulek fidejk ħaj jibda jaqbes u jfixtlek. Lew ħattini. Jien kieku minnek one of each. One of each? Mela, ħantik mealworm, untik il-grillu. Issa, ħanti jomlok imsamrin, ħalli ma. Ħaddu xi ċal. Ma jċalqux u ma jdak. Jien dejjem nissuġġejlek meta qed tiekol insett. La qed tikolx insetti mit-toroq, sintendi, għax jista' jkun hemm minnhom venużu, jekk qed tiekol insett tajjeb għall-ikel. Jien nissuġġejlek li l-ewwel tibda minn rasu u tibqa' nieżel. U ħatara raw taste differenti tagħhom daw. Raw taste? It-toma. Mela. Il-grillot tibda jew mill-mealworm. Fidek. Jallibba Mirko. Kemmil. Ma nħobbokx Mirko. Ħani kol wieħed miegħek. Ħajkelli naqbżu tada. U xtaqbe żejja. Dawk it-tnej tajbin, l-aħħar li tajtom naqqa ċokolata biex jgħidu toma tajba. Teħdu fajnek. Bissi taqni li.
Ħan iċ-ċikinja ta' ħajt iċċaqla. Ma għax fresku, tiltulek. Da mejjet. Dak mejjet, dak tiltulek qabel program. Jen nibda jien? Madonni. Da midwar, ma ħajt, tara? Jalleba Mirko. Għamma. Mem xejt għal-bizza vjeru? Daħan qabżumma. Il-grillo għabbes, iwa. Il-grillo njħdu jimmela. Il-grillo bħala tom mitjeb. Vera? X'toma fih? Kif għambat infemek? Jiddejem nassoċja jisu għabatti ġieġa u ġibtawis helwa. Kif l-iskorpjoni ma nistawx niklu ma Malta? Le, sorry. L-iskorpjoni huma edible, pero skont il-liġi Ewropea 4 speċi nistgħu niklu bħala Ewropej. Jekk tmur Thailand, id-diversità li tara u dal-postijiet tropikali tal-bliħ. Għaxxina kilt skorpju. Ġol vodka. Ja, qatt ma doqtu hekk. Għetlek l-aħħar darba. Ejwa, Tomata fwit kellu. Ejwa, għax ukoll jiddependi kif tieklu. Melek daw tajtom naqa' ċokolata fl-aħħar biex inġibhom iktar ħelwin. Jekk inti tieklu sfortatament meta tmur ħafna postijiet, ituhomlok fried. Oġġett moqli kollu l-istess toma, crunchy, għalisu crisps. Ma tħoġ vera l-valur tat-toma tal-annimal innifsu, ngħidu l-verità l-annimal li niklu aħna. Inti tiġiġa tiekol toma ta' tiġiġa fil-verità. Toma tal-spices li tkun tiekol. Sewa, jien ommi kienet kapaċi niftakar tagħmel fenek toma ta' tiġiġa u tiġiġa toma ta' fenek. The spices. The spices bil-imbejjet u bl-affarijiet. U l-istess daw l-affarijiet. U s-sentopita u koll kilt is-sentopita ġo tequila jien. U kif taqta kien? Kien l-iktar ħaġa ħelu li kilt. Ux vera. Dawk huma kollha affarijiet li jistgħu jittieklu. Ġifieri mbagħad għandek titoqgħod attent ċertu l-iktar speċi titoqgħod attent huma. La tixbor xejn mitriq ma tkunx tifhem. Mhux ovvjament. Tinsiex Malta kien hawn xi wieħed. Kien hawn każ u speċi ġewwiċer miskin, ġifieri. Ħabba l-parasites ovvjament. Ma nafx dak il-tib ta' ħanfusa. Intanti qawwija ma x'kifiex jien, għanejlek. Dik il-ħanfusa qawwija li l-baqar meta jkun jieku ħaxix kultant jaqbad xi waħda bil-sin u jkollha wkoll. Toqtol baqra, annimal ta' 600 kilo ħseb ara bniedem, kemm tossika. Dak il-tip ta' olive beetle. Assja. Ejja. Oil beetle, sorry. Oil beetle, mhux olive beetle, żejtnija. Ġifieri ma tistax taqbad u tittikol affarijiet li jkunu farmjati dik dejjem l-aħjar ħaġa. Però dilli ngħidu hekk u hekk. Infakkar il-Maltin kemm nikluħ niżrijiet, appart il-junk food ta' din huwa l-ikbar niżrijiet li qed joħloq il-mar tal-lum. Mhuwiex sostenibbli, żommu dik ġa moħħkom, ġifieri, u ftakru kemm tieklu bebbux. Mhux hekk, bebbux. Kieku kulu nej bebbuxu, ma tara kif qallak. Le, jiena għax konna din ħara, din ġobar, jiena u George Lisbeth insellimlu minn hawnhekk, u xrobna dal-fliexkun vodka men pup samniħu kien nieħ dal-iskarpju, għabbat kon xrobti għoru kiltu waħdi. Ma meta tkun ħara, alla, u meta kon xrob fliexkun tequila, mbadda siek, ja. Ismejni du verta, x'jagħmellek l-iktar ħsara? L-iskorpjun jew it-tequila? It-tequila naħseb. Tifhem, ġifieri it-tequila. Aħna nixorbu niklu affarijiet tal-biża'. Inti taf li jiena, pereżempju, it-tifel tiegħu ħobb iġamma xi muniti u affarijiet. Naħsel ġal koka ta' biex jittaqxu. Għax ħsara jagħmel. Il-koka. Mhux biex nagħmel reklami, ġifieri. Daw it-tip ta' soft drinks aċidużi, sawa. Xi kultant jien l-ewwel wieħed li tin il-leblieba nieħu jiena kien inħobbu pereżempju naqbet lemon u hekk, però ħafna nies jgħixu fuqhom biss. Jien għandi ħaddiema ma jmissux taqtira ilma ma ħalqhom. Idhom taf xi ħsara qed tagħmel. Id-dar nixrob naqra il-ma imma barra. Importanti, ġifieri jiena nemmen hekk, sinċerament. Jekk inti m'intix kapaċi toqgħod mingħajr soft drink kuljum, qis li jekk ħadtu tinsix kemm hemm sokkor ġa fih. Ixrob ġiex litri ilma miegħu, ħalli lanqas tiflaxxa l-kliwi. Ftakru li aħna maħniex tal-ħadit, aħna organizmu u kollox kontrina. L-arja maħmuġa li jemmen barra, l-ikel li proċessat ħażin li jemmen barra, l-istress li tina s-soċjetà u l-ħajja kuljum. Dak kollox toxification tal-bniedem, jien niskan tal-bniedem jgħix. Kemm jgħix? Ġifieri, u kull tip ta' ħsara li tista' timmaġina ħloqnilu f'dan l-ambjent artifiċjali.
Jien debisnejt, fuq ħan nitkellem mhux fuq ħadd ieħor, jien rrid naħrab minn fuq dil-ġabla darba kull xahrin tlieta rrid nitlaq għax it-tieni ma niflax. U l-istress wassal għal-mart. Kif eżatt nasal ġada l-postijiet tropikali, mill-ewwel ġismieħu għada differenti, mill-ewwel. U kif naqbad nikol iktar fajt sempliċi, il-banana tagħhom, pineapple, ross, għax da postijiet hekk joffru, is-sistema jien kont imbagħad naqam is-sistema diġestiva. Hemmhekk niġi arloġġ, nadif, l-iskużi anka il-ħmiġ tiegħek ma jintinx. Tħossok, ma tbatix kollox san, orret tgħid li mhux qiegħed holiday vera. Imma dik kif ġejna fid-dinja tagħna, kollox artifiċjali, kollox stressanti. Aħna rridu naħarbu minn din is-sistema u ħanejdlek din li minn għalik li inti qed tistrieħ mentalment għax qiegħed fuq il-mobile. Taf li inti qed jien naħdem fuq il-mobile, qed nibgħat email, WhatsApp iħin kollu, telefonati, dak ilu jivvibra kemm qed nitkellmu, mela wara ġurnata sħiħa fuq dil-imbir kaxxa bla sens. Immur nara ir-reels fuq l-istess kaxxa bla sens. Ma inta lajnek ma lajtomx kien li btiċċenil. Tifhem, jekk vert tistrieħ, mur passiġġata, ħares fil-bot ħalli tagħmel dak in-naqra exercise f'għajnejk, ħud dik in-nies ġdid. Tkellem fuq suġġett differenti, miss il-blat, tħoss is-sħana, tħoss il-likeni, xomm il-pjanti, apprezza dik in-naqa ħaxixa kemm x'sagrifiċċju għamlet biex telat. Dik in-naħla inti qed tara naħla għaddejja xejn speċjali. Immaġina il-mekkaniżmu li għaddej ġovija dik in-naħla. Hemm tapprezza kemm sabiħa u kemm kbira d-dinja. Fiftit kliem nibżgħu għan-natura. Ibżgħu għan-natura, ibżgħu lilna nnifisna u ftakru li aħna parti minn-natura. Tasik. Ma nirringrazzjak Arnold. Qabel ma nagħlqu ngħidilkom li tajjeb kien il-milu nerġa' niklu toċ tinkwieta. Ejja Sandi u nagħmellek platt. Ma nkunx doqtu hekk il-kriket. L-ewwel darbu biex. Ma tnej vodka mbagħad naraw. Ma vodka kollox